Konferma li fl-aħħar sentejn il-konsumaturi Maltin gawdew minn roħs fil-prezz tal-fuel iktar minn kemm gawdew iċ-ċittadini f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt statistika tal-Kummissjoni Ewropea tikkonferma l-impatt pożittiv tal-politika ta' hedging f'pajjiżna. Tul l-ewwel sentejn tal-amministrazzjoni preżenti f'Malta l-prezz tal-petrol naqas bi 11% filwaqt li tnaqqis fl-Unjoni Ewropea fil-petrol kien ta' 9% biss. Fil-każ tad-diesel ir-roħs kien ta' 9% fiż-żewġ każi. B'kuntrast tul l-amministrazzjoni preċedenti, il-petrol kien ogħla b'36% u diesel b'35%. Dan minkejja li fl-Unjoni Ewropea żieda kienet ta' 21% fil-petrol u ta' 17% fid-diesel. Minn barra dan l-istatistika tal-Kummissjoni Ewropea tindika wkoll kif għas-seba' ġimgħa konseguttiva l-prezzi tal-fuel fl-Ewropa komplew jirrankaw. Din il-ġimgħa l-prezz tal-petrol żdied b'ċenteżmu. Dan ifisser li mill-aħħar ġimgħa ta' Jannar kien hemm żieda ta' 13 ċenteżmu fil-prezz tal-petrol u 11 ċenteżmu f'dak tad-diesel bħala medja fl-Unjoni Ewropea. Fl-istess perjodu f'Malta l-prezzijiet naqsu b'7 ċenteżmi. Il-prezz tal-fuel f'Malta huwa ferm inqas mill-medja Ewropea. Fil-fatt il-prezz medju tal-petrol fl-Unjoni Ewropea jilaħħaq l-euro 42 ċenteżmu jew 7 ċenteżmi ogħla minn Malta. Mentri l-prezz tad-diesel huwa ta' euro 29 ċenteżmu jew ċenteżmu ogħla minn Malta.